Roman Muscat li tikun l-loba tajba fattem coach Pietro Gedin faħħar l-Muscat tal-Wirja li kellu kontra il-Danimarka u għani perdonu jiet jirġa jirritorna il-fiduċa li għara fieħ coach Pietro Gedin l-Wirja tajba sissa għal-Roman Muscat għinijem għissi prezenza mat-tim nazjonali backfield from Pincelli didn't come off, there is a chance of a counter-attack here. Roman Muscat plays intelligently. Andrea Jules nawet il-ballon jgħati possess il-Roman Muscat. Roman Muscat jgħatta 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 Muscat għandna ċans nam Bodu Rovi żbalja hemmhekk ċans li jilgħab il-ballun fuq Michael Mirsu tal l-ewwel l-asta jklirja Roman Muscat Tuluż hemmhekk id-daqqa ta' ras tkun ta' Roman Muscat. يفضل ضربه حرام مسقط رو مسقط Malti il-Muscat jaffer il-kaptin ta' tim nazzjonali Malti li jilab jevita dall-attak kum il-lawel jiprovajmu l-attak per mestaro il-Muscat kum il-lawel mil-borċ lejn il-Muscat